Jiena meta jgħiduli isma' ilkom fil-gvern 25 sena, le inna fil-gvern 5 snin, 5 snin inna fil-gvern. Kienet din l-istqarrija ewlenija tal-Prim Ministru Lorenz Gonzi fil-Gargur ġimgħa l-bogħod minn elezzjoni ġenerali oħra. Matul il-kampanja kemm il-darba Lorenz Gonzi rimarka li mhux veru li l-partit tiegħu ilu 25 sena fil-poter li ma stqarrija reġa' repeta l-ħamis filgħaxija fejn issa qiegħed jgħid li l-gvern tiegħu ilu biss fil-poter għal 5 snin. F'din l-attività spikkat ukoll il-preżenza tal-eks Segretarju Ġenerali Nazzjonalista Joe Saliba li jidher b'mod ċar li qed jerġa' qiegħed ikun fiċ-ċentru tal-istrateġija nazzjonalista. Xi ħaġa li qed issir fi żmien li Paolo Borġ Olivier, is-Segretarju Ġenerali preżenti, waqaf imexxi l-konferenzi tal-aħbarijiet kif kien qed jagħmel ta' spiss fil-ġimgħat li għaddew. Intant Lorenz Gonzi tkellem ukoll dwar il-provvista tal-enerġija f'pajjiżna u qabbel il-Power Station tal-Marsa li suppost ilha magħruqa snin ma' karozza antika li tkun irbat qalbek magħha. Bħal karozzi l-antiki, tafu l-karozzi l-antiki, torbot qalbek magħhom. Lorenz Gonzi tkellem dwar il-Private Members Bill li kien ressa id-deputat Laburista Evarist Bartolo sabiex persuni transgender ikunu identifikati bis-sess li jħossuhom komdi bih. Qal li ma kienx tortijaw li dan l-abbozz ta' liġi ma kienx diskuss waqt din il-leġislatura. Sfortunatament fil-leġislatura li għaddiet, u m'għandix għalfejn ngħidilkom li l-leġislatura li għaddiet kienet movimentata fuq numru ta' affarijiet, ma kenniex iċ-ċans inlaħqu nippreżentaw il-liġijiet kollha li kellna. Intant taħt it-tenda tal-Partit Nazzjonalista baqa' jippersisti il-messaġġ kontra l-bidla fid-direzzjoni. Bil-preżentatur ta' NetTV itemm l-attività b'din id-dikjerazzjoni. Tispiċċa tgħid illi min irid ibiddel id-direzzjoni ħaqqu jibqa' fl-oppożizzjoni.